Fost l-ezekutiv tal-Partit Nazjonalista l-ħamis filgħaxija kien hemm numru ta' voti ta' protesta kontra l-ogħla uffiċjali li reġgħu inħatru fil-partit. Fil-fatt fost l-uffiċjali li nħatru ma kien hemm l-ebda vot unanimu favur uffiċjali li kienet itellaq waħdu fin-nomina għall-kariga. F'eżekuttiv ta' 110 membri l-vot delija kien evidenti u l-vot ta' protesta kellu pisa ħansitra ta' kważi 40%. Michael Piccinino nħatar segretarju ġenerali u kellu 30% tal-membri l-eżekuttiv nazjonalista li ma votawx favorih jiġifieri jew votaw kontra jew astjenew. Il-vot ta' protesta kien iktar evidenti fil-konfront ta' Joseph Grech li kellu biss 62% tal-membri tal-eżekuttiv li votaw favorih. Grech huwa l-president tal-Moviment Żgħażagħ tal-Partit Nazzjonalista, il-ferra żgħażugħa tal-fazzjoni ta' Sami Busuttil fiż-żmien it-tmexxija ta' Delija. Grech kien immonta attakk kontra Delija biex jitneħħa minn kap u saħansitra anke firma petizzjoni u kien tkellem f'Kunsill Ġenerali Straordinarju biex jiġi sfiduċjat Adrian Delija wara l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Intant, Graham Benchin inħatar president tat-tielet organu tal-Partit Nazzjonalista, il-Kumitat Amministrattiv. Hawnhekk ukoll ġie approvat wara li votaw biss favorih 68% tal-membri tal-eżekuttiv. Roslyn Borschnajt reġgħet saret segretarju internazzjonal tal-partit wara li kienet l-uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista li mill-fazzjoni ta' Adrian Delija imxiet għal dik ta' Simon Busuttil u bdiet tappoġġja lil Bernard Grech. Ġimgħtejn ilu Mark Anthony Sammut reġa' sapruħu fl-ogħla organi tal-Partit Nazzjonalista wara li kien irreżenja biex imexxi l-kampanja kontra l-ex-kap nazzjonalista Adrian Delija li s-sena l-oħra ġie sfiduċjat u tneħħa minn kap. Bil-barka tal-kap Bernard Grech, Mark Anthony Sammut ikkontesta biex isir President tal-Kunsill Ġenerali iżda fil-votazzjoni li saret aktar kmieni dan ix-xahar ukoll deret ċara l-qasma u l-apatija fil-partit u kif il-vot mill-fazzjoni ta' Delija għata għandu pis. Fil-fatt 265 kunsillier tal-partit ma votawx għal Mark Anthony Sammut u għalhekk iżjed minn 20% ta' dawk li votaw ma ridux. Fl-eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista reġgħu ġew elettu wkoll Francis Zammid Dimek, Michael Fenek Adami u Alex Perici Kalaxxone.